F'dan l-istaġun ta' festi ma tistax ma tagħmilx vjaġġ lura fi żmien u tintilef l-istorja tan-nattività, it-twelid ta' Ġesu Bambin. U fl-aħħar jiem net-television qasam il-fliegu u żar ix-xara, il-lokalità magħrufa bħala r-raħal tal-presepji, minħabba li hemm jittellaw il fuq minn 40 wirja ta' presepji maħduma kollha kemm huma mix-xarin stess. Minn Malta qsamna għawdex sabiex inżuru diversi wirjiet ta' presepji kemm dawk statiċi kif ukoll mekkanizzati. Tlaqna sabiex naraw. L-ewwel presepju li rajna għandu l-fuq minn 48 sena huwa tassew uniku għaliex huwa maħdum kemm mit-tafal kif ukoll mill-ġebel u llum il-ġurnata ftit għadek issib presepji ta' din ix-xorta. Dan l-istazzjon tkellem ma' Alvin Borg, rappreżentant tal-Aqda Miliet fix-Xara, illi qalilna li dan il-presepju kien oriġinarjament magħmul minn Monsinjur Anton Refalo Zammit u sara l-ewwel darba fl-1975 fil-Knisja tax-Xara fejn ta' kull sena sal-lum kważi 50 sena wara ma tistax ma tmurx f'din il-Knisja u ma tiqafx tammira din l-opera ta' arti. Illum ħafna mill-presepju nisiru bil-ġablow u expanding foam, pero dan il-presepju baqa' fuq l-istess bażi li jinbeda minn 1975 minn Mons Don Anton Refalo Zammit. Dan il-qassis illum jgħod qrib 80 sena, pero ta' kull sena jiġi magħna wkoll fil-għaxija biex itina l-idejat tiegħu imbagħad aħna dak li jkun jixtieq aħna nagħmluh fuq il-post. Alvin Borg spjegalna li din is-sena b'kollox fix-Xara biss qegħdin jiġu esebiti ma' 43 presepju artistiku magħmulin minn 28 persuna differenti mix-Xara. L-Aqda Miliet fix-Xara hija organizzazzjoni mhux governattiva li oriġinarjat fl-2004 u fix-xhur li għaddew ħadet ħsieb li torganizza workshops differenti immirati għat-tfal abbatini tax-Xara Għawdex dwar kif isiru il-presepji. Wieħed minn dawn it-tfal Mikaj Bajada li għandu 12 sena spjegalna kif meta kellu 5 snin bdiet in-namra tal-presepji u ta' kull sena beda joħloq presepju isbaħ minn ieħor. Sissa jien għamilt 5 presepji. L-ewwel presepju li kont għamiltu mal-papa meta kolli xi 5. Dejjem kelli kint nara il-presepji madwar Malta u dex konna nduru. U dejjem kelli xewqa, mbagħad il-papa qal li trid nagħmlu presepju dis-sena ma' xulxin, qedlu iwa. Dal-presepju id-dam biex isir kien għad niftitu, kien għadu kif jallimni, zabħatu li l-mami u għalmitni kif, u għamilni l il-pasturi. Kienet esperjenza veru sabiħa għal dik ta' darba tajt sissa 5 u bqajt għaddej. Mikaj spjegalna kull pass li għamel sabiex irnexxielu joħloq wieħed mill-isbaħ presepji f'din il-wirja li qiegħda ssir fiċ-ċentru tal-vokazzjonijiet fix-Xara. L-ewwel nagħmlu l-forma bil-ġablow. Mbagħad nagħmlu bl-expanding foam u ngħodu ntaħħu bil-paletta naqra ilma u sapun. Meta il-estijak nibdew nagħmlu l-kamra li hija magħmula bl-insulation foam. Nagħmlu il-base tal-kamra imbagħad jinqat naqta. Kull square, rectangle. Tal-estijak u mbagħad nibdew biż-żaba, nagħmlu kannella killu kemm u il-kamra lew il-ħiton. Nagħmlu il-kannella kemm bil-injom ikil. Meta l-estuwak nibdew intuħ ftit abja ta' kisu immexxu hekk u naqri isfar. Siġar kif tagħmilhom spjega li ftit. L-ewwel nagħmlu t-sok. Imbagħad tagħmlu forsi t-sok ieħor hekk u hekk biex it-tajoksis inti twaħħlu dan jgħidulu tajoksis. Meta tlesti il-base tas-siġra li jkun it-sok tibda tisprenija bil-kollha spray. Imbagħad tibda twaħħal it-tajoksis. Terġa' u twaħħal naqra iżjed. Imbagħad tibda tisbaħa aħdar u naqra kannella bil-spray paint, imbagħad terġa' tgħaddija bil-kollha u titfara t-tursin. Tkellimna wkoll ma' Julian Refalo ta' 14 sena u Matthew Bajada ta' 10 snin li flimkien ma' numru ta' tfal abbatini oħra ħadmu fuq il-presepju l-kbir li jinsab f'dan iċ-ċentru. Aħna l-abbatini bdejna dal-proġett minn Ottobru li għadda u l-ewwel tibda bil-base tal-injam u tagħmel xkejjer hawn fuq u tagħmel qisu ftit trap abjad biex ittieħ aktar dettalji. Wara tibqa' nieżel bil-ġebel
u tagħmel il-forma. L-ewwel għamilna n-niżla tal-ġebla u għamilna farka liqi bin-naċ u r-raj u djar, żidna djar. Mbagħad għall-lar għamilna l-post fejn ridnieh u tallajna bil-linjam, għamilna struttura tal-linjam bil-ġebel. Qed ninnota li dan il-presepju għandu wkoll xmara. Inti għamilta u ċek. Spjega li ftit kif għamilta, Matthew. L-ewwel bdejna nibnuha bil-ġebel. U mbagħad it-tieni ħaġa għamilniha bil-ġibs. U mbagħad l-aħħar ħaġa għamilniha bix-xema, ksejniha bix-xema. Din il-wirja tinkludi wkoll presepji li saru minn hekk sabbatini tax-xara, inkluż Alvin Borch innifsu. Fi żmien il-miliet hawnhekk dan iċ-ċentru jinbidel totalment, jiġifieri fejn bħalissa hawnhekk hawn wirja ta' grotti u presepji żgħar magħmulin mill-abbatini stess ta' dan iż-żmien. Flimkien ma' 3 presepji żgħar ta' hekk sabbatini li jkunu jixtiequ jesabixxu presepju u wisa fid-dar tagħhom ma jkollhomx. Allura qegħdin nagħtu dan iċ-ċans hawnhekk biex l-hekk sabbatini jesabixxu presepju żgħir fil-post fejn meta kienu żgħar jaf kemm qattaw ħin hawnhekk. Xi kemm jiġik flus kieku jkollok tikkalkula presepju? Fuq presepju ton fuq kemm trid inti, ġifieri llum għandek ħafna pasturi kemm lokalment u kemm ta' barra. Però dak huwa l-ħobbi tagħna, jiġifieri il-flus għalija personali mhux ħanqod nara il-flus rigward il-pastura. Jekk hemm pastur li jogħġobni jkolli dak iħsieb ħamur fan artistjan kollha ħa nixtri ta' xi ditta partikolari. Kif wieħed ma jistax imur Ruma u ma jżurx il-Papa, Net Television ma setax imur ix-xara u ma jżurx l-akbar presepju mekkanizzat f'Għawdex li jinsab fil-Mużew tas-Subin u li ilu jiġi armat il fuq minn 50 sena. Dan il-presepju mekkaniku trid taraħ b'ċerta attenzjoni u mħabba u tisma' wkoll il-kummentarju biex verament tapprezza id-dettalli fih. Presepju tradizzjonali bil-pajsaġġ ċawċi imżewwaq mill-ġebel xkejjer u karta pesta. Ġesu twieled fostna għax iħobb lilek u lili. Mela ejja ninħabbu l-koll bimħabba ta' aħwa. F'Għawdex ammirajna wkoll il-presepju magħmul minn Gianni Attard, dilettantu soċju tal-mużew li ilu jaħdem il-presepji snin twal u tista' tgħid sar veteran f'dan ix-xogħol. Dan il-presepju huwa l-qalb l-artist għaliex huwa bbażat fuq bost veru, id-dar tan-nanna ta' Attard innifsu. Kif spjegalna Gianni Attard, dan il-presepju magħmul mill-pajsaġġ ċawċi fih karattru partikolari li seraq ix-xena. Il-pastur ta' mara libsa l-onnella, biex jaqalb l-imħażen bil-bixkilla fida u li huma magħmul mill-artist stess. Gianni Attard qalilna li apart il-presepji li jesebixxi f'Għawdex ta' kull sena, issa l-ħolma tiegħu saret realtà għaliex il-presepji tiegħu sabruhom barra minn xtutna fil-kapitali Taljana Ruma. Għalissa hemm wirja ġewwa Ruma, Sant'Andrea della Valle u laqda tal-presepju Emmanuel ta' Nsilem Għawdex organizzat din il-wirja u jiena ħadd sem f'din il-wirja. Ħadd sem ukoll is-sena l-oħra mill-istess saqda li jagħmlu wirja ġewwa Bergamo u xi 3 snin ilu kienu għamlu wirja oħra Torin li tesebixxi barra mill-pajjiż huwa xi ħaġa importanti jew. Presepju ieħor li huwa kemm xejn differenti minn kif aħna mdorrijin bih is-soltu huwa l-presepju Silhouette, maħdum minn Marvik Muscat. Wieħed ma setax ukoll ma jinnotax il-kapulavur ta' Beatrix Cini, presepju Naplitan mifrux fuq episodji narrattivi b'3 fażijiet: il-misterju, l-annunzjo u d-diversorum. U l-presepju fuq stil ieħor, stil kontemporanju modern maħdum minn Marvik Muscat, bit-tema Presepju fraħalna. U xinejdu għal presepju life size maħdum minn Gianni Attard, bl-anġlu ta' dan il-presepju huwa xogħol ta' Wistin Camilleri, fil-waqt li r-raj huwa maħdum minn Manuel Farrugia. Kif spjegalna Alvin Borch mill-laqda l-miliet f'Nsilem, dawn il-wirjiet kollha ser jibqgħu miftuħin sal-ewwel ġimgħa ta' Jannar u kull min għandu għal qalbu l-arti, l-kultura Maltija u l-istorja tan-nattività żgur ma jistax jitlef dawn il-wirjiet tant uniċi, artisti u mill-isbaħ.